il-ġit mitkabbir ekonomiku irrit ikompli għasalant kulħat billi jenħol u opportunitajiet wisa biex tkompli tissaxħax il-qadda tal-ħaddima. Dan il messaġġ tal tal-Prem-ministru Roberta Bela waqt zjara fil-fera tal-Molta Paws fil xxokija fejl-taqa ma aktar ħaddima fostom dawk b li jammontaw għal-izziet min tlet kwarti tal-ħaddima li jaħd mufdin din il-fera. Doktora Bela in-nota kif aktar persum li dizabilta fl ekonomija billi parti ta' l Laħħar statistika mill uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika għasċar li għadda u rritu l-numru ta' bżabil ta jirreġistraw għasċoll reġanaqas. il prem tkellem fuq l-impenn tal-Gvern li jkompli inċentiva l-minħaddem biex aktar persuni b'zabilta' mux biss jahdmu izdas itejbu sitra' itejbu il-ħiliet tagħhom. Sostna l-gvern jibqajem men fil-kapacitajiet ta' kullħat u għal li għandhom jissaxhu programmi bħalink li kompli joħloq numru ta' opportunitajiet ta' taħriċ u xol għal persu nibżabilta. F'dan il-kuntest spiega li l-gvern se assisti u inċentiva li l-minaħa dem biex jimpiega persu nibżabilta. Jakkumpanjaw li l-Prem-ministru zjara kienem il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għal-Għawdex Klint Kamilleri.